Ma' Paula Bela poġġejt bil-qeda d-dokumentarju ta' 60 sena mitwaqqif tat-televiżjoni f'Malta. Fl-2022 kienet kellu fih l-entużjażmu jbaqba għal kisbiet teknoloġiċi mhux żgħar li jagħmel ix-xandir pubbliku. Illum il-ġurnata, pereżempju bil-kemm noħolmu li darba t-televiżjoni kien jittrażmetti bil-black and white, il-kulur wasal f'Malta fl-1981. Meta ġie l-OB l-ewwel darba fis-75. L-OB unit kien żewġ vannijiet, wieħed bil-recording machines u li ieħor bil-kameras u l-ancillary equipment. U l-ewwel broadcast kienet il-budget ta' dik is-sena mill-Palazz il-Belt. Il-sfida kienet ukoll illi daġġie xi 3 ġimgħat xahar qabel u morna nagħmlu dil-broadcast. Mingħajr daq ta' trombi l-ewwel provi għat-tekniċi Maltin fuq il-kulur kien fl-1979. Iffilmjaw bil-kulur iċ-ċerimonja ta' jum il-ħelsien għalkemm ix-xandiera proprja ħarġet black and white. It-taħriġ u l-irfinar kompla. It-television kol ma kien rajuno biss, imbagħad ġew l-oħrajn warajh. Allura n-nies kienu għaċċana għal-television u kienu letteralment ikunu mwaħħlin mat-television biex jaraw ċertu programmi. L-inġinier Abela kien dik il-persuna illi dejjem kien magħna fuq il-lan tax-xogħol. Kien jiġi jara x'qed nagħmlu. U ma kienx ikun hemm biċċa xogħol li għalih ma tistax issir. Ma nistax nikkumpressa dak kollu li għamilna miegħu 50 ħin biex ngħid, imma ħansemmi 3. Meta ġew Bush u Gorbachev, dik kienet kbira, iż-żjarat tal-Papa, u mbagħad ir-Reġina, u hemm ħafna iktar. This is Broadcasting Malta, transmitting on 9755 kHz, 31 meters in the shortwave band on Radio Mediterraneo from Malta. Is-semmijaw telespettaturi kienu jafuha bħala Rose Apap, kun jom xbubita, miż-żewġa Xiberas, fil-bidu ta' snin 70, l-ewwel disk dolly fuq ir-radju u l-ewwel ġurnalista mal-Istazzjon Nazzjonali bi stil, leħen u talent naturali li tfittex il-fatti u tirrakkonta l-istorja. Ħafna drabi kienet tħalli wkoll in-nies jirrakkuntaw. Hawn it-traċedja tat-tiġrif tal-Valken f'Ażabar fl-1975 kienet fost l-ewwel li waslet fuq il-post. Ġifieri inti ma toqgħodx fil-fatt, però l-mamma tiegħek toqgħod. Ġejt nara. Mid-dar qed inħoss ħaġa li rid niġi hawnhekk id-dar. Kif qasatti wasalt, it-traċedja ġrat. Allura il-mamma tiegħek il-biera fejn qattatu l-lejl? L-isptar sa' qegħdin, imma miwittija, korrew daqsxejn. Paula Bela miet fit-30 ta' Marzu fl-età ta' 80 sena. Rose Apap Xiberas mietet fl-età ta' 72 sena. It-tnejn mietu fl-istess ġurnata.